Il-qorti liberat lill-4 diretturi ta' kumpanija ta' turisti wara inċident li seħħ b'double decker f'April ta' 3 snin ilu li fih mietu żewġ turisti u ndarbu 21 persuna oħra. F'deċiżjoni li tal-Maġistrat Joe Mifsud ma sabx raġunijiet biżżejjed biex id-diretturi Liam Borsch ta' 38 sena, Kim De Gabriele ta' 40 sena, Noel De Gabriele ta' 24 sena u Philip De Gabriele ta' 32 sena biex jitpoġġew taħt qatt ta' akkuża u ma kienu tresqu flimkien ma' xufier ta' double decker mixlija biqtil involontarju. Il-Maġistrat Mifsud iddeċida wkoll ix-xufier Charles D'Amato ta' 27 sena jitpoġġa taħt qatt ta' akkuża. Fid-digrit li tal-Maġistrat Joe Mifsud qal li r-responsabilità kriminali tal-każ hija waħda personali u mhux waħda rappreżentattiva kif jiġri fil-kamp ċivili u għalhekk l-4 diretturi li ma kinux preżenti fuq il-post meta seħħ il-każ tresqu l-qorti mixlija bħala ir-rappreżentanti tal-kumpanija u issa sar magħruf li ma hemmx provi li huma responsabbli li ħolqu d-dannu fil-każ. Intqal kif wieħed biss mid-diretturi xed fl-inkjesta maġisterjali li nfetħet fuq dan il-każ u dan kien Kim De Gabriele. Fil-qorti meta tresqu l-akkużati kien intqal ix-xufier sarlu test biex jaraw jekk saq xorban iżda mit-test ma nstabu l-ebda traċċi tal-alkoħol. Għall-4 diretturi tal-kumpanija City Sightseeing Malta Limited deru l-avukati Alessia Zammit McKean, Shazu Ghaznavi, Charlon Guder u Maria Grima.